fal-għajnejn. Xillem dawk l-idejn. L-omma set il-binta għanqita u kien għax femet li għanta ġittaħa bigrit fil-waqt li fomma grazzi l-ismewi. Sindevina tal-istorja li musse jitħassru għad sensi li tajjim rebbiħa illi skur ma ninsew għad. Poplu wieħed sira waħda mawdin ta' telf ta' żmien tant inħeġġa sabiex jimxu fi rifless ta' paċi u snin. Ittir il-fuq marri bis-sima ta' mistri il-folla ħerqana ċafċifa ta' ġie klom selmet bimħabba jgħajtet bisħieħ u tana l-mexxejja mill-qalb ħajri Sindevina tal-istorja li mhux se jitħassru għad sensi li tajjim rebbiħa illi skur ma ninsew għad. Poplu wieħed sira waħda maqudin bla telf ta' żmien tant imħeġġa sabiex jimxu fi rifless ta' paċi u snin. Għaliex għandna indipendenti fom kulħadd Malta Maltija lilek sawru f'poplu wieħed għal qalbina setħana murija. Sindevina tal-istorja Sindevina tal-istorja sensi li tajjim rebbiħa illi skur ma ninsew għad. Poplu wieħed sira waħda mawdin bla telf ta' żmien tant imħeġġa sabiex jimxu fi rifless ta' paċi u snin. Tant imħeġġa sabiex jimxu fi rifless ta' paċi u snin. Grazzi.